Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Bonġu tfal! Bonġu tfal! Smajtu għad differenza? L-ewwel kont qiegħda ngħajjat. Imbagħad bdejt nitkellem bil-mod li ma tantx ninstema'. Il-kliem kbir u żgħir ma nużawhomx biss għal dak li naraw bajnejna, nużawhom ukoll għal dak li nisimgħu b'udnejna. Qed taraw dan it-tambur? Jekk nagħtih daqqa, bum! Dan jagħmel ħoss kbir, qawwi. Bħal meta tkunu l-bandli u tajtu mal-ħbieb. U dan it-triangolu jekk immissu ftit jagħmel ħoss ta' ting! Dan jagħmel ħoss żgħir, ħelu u baxx, bħal meta tkunu fil-librerija jew fis-sodda. Kultant ikollna bżonn ħoss kbir, imma kultant ikollna bżonn ħoss żgħir ħafna. Jew skiet. Tetu jinsab fis-sodda. Jinsab għajjien ħafna wara ġurnata jilab fil-kampanja. F'daqqa waħda il-bib jinfetaħ beraħ. Jidħol Nunu jġor tambur kbir imdendel monqu u żewġ ċibzaten f'idejh, jiġifieri drumsticks, l-istikek tal-injan biex ikun jista' jdoqq it-tambur. Imma Nunu jidher ferħan u enerġetiku u ma jafx li Tetu jixtieq jorqod. Nunu jolli d-drumsticks u bam ratatatam bum! Jagħmel l-ikbar ħoss li qatt sema Tetu. Tetu jqum maħsud u jpoġġi jdejh ma' widnejh. Jagħmel wiċċ ta' muġuħ u jħares lejn Nunu rrabjat. Qed nipprova norqod! Jajjat Tetu. Nunu jaqaf id-doq u jniżżel rasu. Ma kienx jaf. F'daqqa waħda tidħol Zizi għax hi wkoll semet l-istorbju kollu. Tara lil Tetu mdejjaq u lil Nunu ddispjaċut. Tmur ħdejn Nunu u tieħu l-bsaten min idu. Minflok id-doq bis-saħħa, Zizi tmiss it-tambur bil-mod ħafna. Tap, tap, tap. Dan huwa ħoss żgħir. Tetu jneħħi jdejh minn fuq widnejh. Dan il-ħoss jogħġbu. Tetu tant jirrilassa li jerġa' jidħol fis-sodda. Kemm jidher kwiet. It-tambur u t-trumbetta huma strumenti li jagħmlu ħafna ħsejjes kbar. It-triangolu u l-kitarra jagħmlu ħsejjes żgħar. Inżommu l-volum baxx meta hemm bżonn. Meta ħaġa tkun wisq fil-għoli, jinżar wisq u ma nilħaqix. Meta ħaġa hi fil-baxx ħafna, nara kif u ma nirfisix. Nara kif u ma nirfisix. Fil-baxx, fil-għoli. Meta tidħol minn ġob bwiesa, ħares sew biex ma titfixkilx. Iżda jekk il-bib huwa dejjaq, dula ġemba biex ma teħilx. Dula ġemba biex ma teħilx. Wiesa, dejjaq. Meta nara la safar fis-sema, jidru żgħar għax huma mill-bogħod. Iżda kif dawn joqorbu lejja, jibdew jikbru bil-mod il-mod.
bdew jikbru bil-mod il-mod. Fil-qrib, fil-bot. Tiftakruhom il-kuluri tal-istrumenti tfal. Illum m'għandi set ta' strumenti. Imma tilfu l-kulur. Tritu ximpenġuhom fl-imkien. Iva, mela nibdew. L-ewwel għandi dan il-pjanu. Il-pjanu għandu żewġ kuluri differenti. Tafu li huma? L-aħdar, l-eta, jidher stramp. Erġgħu ippruvaw. Tajt, is-swed. Iva, il-maġġoranza tal-pjanu għandu kulur iswed. U l-pjanċi tal-pjanu, x'kulur ikunu? Bojot, kemm ġi sabiħ? Issa jmiss it-trumbetta. Din għandha kulur sabiħ u jleq ħafna. Tgħid kulur safrani? Iva, bil-Malti ngħidu li t-trumbetta għandha kulur id-deb. L-aħħar strument huwa l-vjolin. Dan qisu kitarra imma iżgħar u jagħmel ħoss sabiħ u ħelu. Xi ħaġa hekk. Tafu x'kulur għandu jiġi? Forsi għandu xi ftit iswed? Ħanaraw. Iva, l-lon tal-vjolin huwa iswed u l-kumplament. Nippruvaw il-vjola? Le, ma joqgħodx il-vjola? Tgħid kannella? Il-laħwa ara kemm ġi sabiħ. Proset tfal. Illum tallimna nikkontrollaw il-volum tagħna. Huwa importanti illi jekk tkunu qed iddoqqu xi strument jew taraw xi ftit televiżjoni staqsu lilkom infuskom. Tgħid hija toli wisq? Narawkom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao!